Minn żmien għal żmien u xi kultant anke kuljum niġu quddiem għażla nagħmel dak li jitlob minni il-mulej jew dak li jgħidli moħħi jew id-dinja tagħna. Insellmilkom u nistedinkom għal 196 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Hemm żewġ siltiet tal-Iskrittura f'dan il-21 ħatta matul is-sena li jfakkruna illi f'ħajjitna dejjem irdu nagħmlu għażla. L-ewwel qari mill-ktieb ta' Ġosuè f'Sikem, Ġosuè jitlob lil poplu iġeddet il-ħbiberija tiegħu il-patt tiegħu mal-mulej. Għażlu intom jekk taqdux lil-mulej Alla tagħna jew allat oħra. U l-poplu jagħmel għażla ċara. Ma nħallu qatt lil-mulej Alla tagħna. Naqdu lilu, nisimgħuh u nimxu warajh. Felu id-diskors twili li Ġesu għamel fuq l-Ewkaristija fis-sinagoga ta' Kafarnaum, Ġesu jifhem li l-kliem tiegħu kien skandalizza ħafna mis-semmija tiegħu, anzi kien skandalizza anke ħafna mill-istess dixxipli tiegħu. Tantu hekk illi qalu ibes dan il-kliem min jista' jifhmu. Ġesu fehem dan fil-qiegħ ta' qalbu u jfakkarhom li l-fidi fih mhux biss hija don ġejja mill-missier li aħna mistednin li nilqgħu, imma l-fidi hija wkoll għażla li kull wieħed u waħda minnha rridu nagħmlu. Nilqgħux lil Ġesu, il-kelma tiegħu, il-preżenza ewkaristika tiegħu, l-istil tal-ħajja tiegħu, il-valuri tal-Vanġelu, jew inkella nażlu il-valuri personali tagħna, jew inkella ħafna drabi l-għażla hija favur il-valuri dejjem jitbidlu, mhux dejjem tajbin, tad-dinja tagħna. Tantu hekk li Ġesu jisfida lill-istess apostli tiegħu, tridux tmorru intom ukoll. Quddiem din l-għażla kif sejrin nisimgħu iwieġeb Pietru, mulej, għand min immorru, inti għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem u aħna nemmnu u nafu li inti il-qaddis ta' Alla. Tgħid fl-għażliet tagħna inwieġbu l-istess, mulej għand min immorru, inti biss għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem. Jalla l-għażla tagħna tkun dejjem favur il-mulej Ġesu u l-Vanġelu tiegħu. Insellmilkom u l-mulej jagħtikom is-sliem tiegħu.